Hospice Malta ġabret is-somma sabiħa ta' 311,017 euro bris il-proġett St. Michael Hospice li se jservi bħala l-ewwel kumpless għal kura paljattiva f'Malta. Dan il-proġett mistenni jgħin lil eluf ta' pazjenti u familji tagħhom li jużaw is-servizzi tal-hospice b'xejn. Bħal ħafna organizzazzjonijiet oħra, Hospice iffaċċa sena ta' sfidi kbar minħabba l-pandemija, sfidi li jaffettwaw anke fl-aspett finanzjarju. Hospice Malta tipprovdi u tippromuovi servizzi ta' kura paljattiva lil pazjenti li qed jissiltu mal-kanċer, motor neuron diseases, mart tal-qalb, mart respiratorju, tal-kliewi u tal-fwiet, u bħalissa qed tgħin aktar minn 1300 familja fis-sena b'aktar pazjenti jiġu bżonn is-servizzi tagħhom. Minkejja l-pandemija tal-COVID-19, Hospice Malta sabet appoġġ minn numru ta' personalitajiet, organizzazzjonijiet u entitajiet kummerċjali kemm fil-preparazzjoni għal-maratona kif ukoll fil-ġurnata tal-maratona li saret f'jum San Valentinu. Bil-maratona tkun trasmessa live fuq diversi stazzjonijiet tat-televiżjoni, inkluż fuq Net Television. Il-chairperson ta' Hospice Malta, Bernadette Bonici Kind, esprimiet il-gratitudni tagħha l-ġenerożità tal-poplu Malti Wawċi u qalet li qed tkompli l-ħidma sabiex mill-aktar fis jinfetaħ is-St. Michael Hospice u jitwessaw is-servizzi tagħhom lil dawk li għandhom bżonnhom.